Intemmet fi traċedja tfittxija għal Martin Ambinet, ir-raġel ta' 65 sena li fit-3 ta' Marzu kien ġie rrappurtat nieqes wara li sfortunatament instab la ħajja f'Wit Blandun fil-Fgura. Kelliem għall-Pulizija spjegaw li Ambinet instab għal 5 tal-10 tas-Sibt filgħodu wara li daħlilhom rapport anonimu li kienet instabet persuna mejta f'Wit Blandun. Skont l-aħħar filmati elevati mill-kameras tas-sigurtà, l-aħħar li ntlema ir-raġel kien propju fl-inħawi tal-Fgura libes beretta tat-tim tal-futbol tal-Milan u ġaketta tat-tim tal-water polo ta' San Ġiljan. U kien propju minn dawn il-ħwejjeġ illi minnu fih il-pulizija għarfet illi l-ġisem l-ħajja kien ta' Martin Ambinet. Sorsi fil-post spjegaw ma' Net News illi kollox qed jindika li r-raġel beda l-mixja tiegħu fil-wied propju minnaħa ta' fuq fit-triq Valperga sabiex b'xi mod mhux ċar wasal sal-inħawi ta' triq il-Kampanella fejn instab sfortunatament mejjed biswiti triq traffikusa. Ambinet kien resident f'dar merħba dar għal persuni b'diżabilità. Ma kien der jitlaq mir-residenza bħalma kien jagħmel b'mod frekwenti iżda din id-darba ma kienx reġa' irritorna lura d-dar bil-lejl.